Ħadd ma weġġa' f'attentat ta' hold-up li fortunatament ma rnexxix f'ħanut fin-Naxxar. Għal-ħabta ta' 2:15 wara nofsinhar, il-pulizija ġiet informata li raġel daħal fil-ħanut li jbieħ prodotti u servizzi ta' telekomunikazzjoni u tax jifhem li huwa armat barma li taqtaw bil-ponta u talab il-flus iżda kien arrestat fil-post mill-pulizija. S'issa du mhux ċar jekk ir-raġel kienx verament armat jew le, bil-pulizija ma jsibux diffikultà jarrestawh għax ma offra l-ebda reżistenza. Fil-post issejjaħ tim mediku mill-isptar Mater Dei. L-ambulanza reġgħet telqet mill-post vojta wara li ħadd ma weġġa', madankollu wħud mill-ħaddiema ingħataw il-kura fil-post għax-xokk li kienu qed ibatu minnu. Jidher li essenzjali fl-investigazzjonijiet se jkunu l-filmati mill-kameras tas-sigurtà fil-madwar. Fil-fatt il-pulizija żaru ħwienet fil-viċin u tkellmu mas-sidien bit-tama li jiksbu aktar informazzjoni. Fis-qarrija l-kumpanija ikkonfermat l-attentat ta' serqa fil-waqt li ringrazzjat lill-pulizija għall-intervent tagħhom f'dan il-każ.